Dan l-aħjar gingerbread man li qatt kien hemm. Kif taf li huwa raġel? Forsi mara. Le ta' raġel huwa. Hemm issa għandu bħali, issa gingerbread man huwa. U inti minn għalik li jekk ikollu pene bil-fors li hu raġel? Mela. Le ta', mhux daqshekk sempliċi l-biċċa? Mhux kemm taqbad u twaħħallu biċċa ġina u sar raġel b'daqshekk? Għala le. Għax dak li jħoss ġewwa ma biddiltulux billi waħħaltlu din. Dak li jħoss ġewwa x'jiġifieri? Jiġifieri dak li jħoss f'moħħu u f'qalbu. Mela ara, dan huwa l-moħħ u fih din il-persuna taħseb dwar anfisha. Dik tissejjaħ identità tal-ġeneru. Wow! Il-karatteristiċi tas-sess huma sempliċement parti mill-anatomija tal-persuna. Apparti minn hekk, l-organu sesswali m'għandux x'jaqsam ma' kif tħossha dik il-persuna jew kif tesprimi ruħha jew imħabbita. Tesprimi ruħek kif? Jiġifieri jekk tilbis xi ħwejjeġ li normalment nikkunsidrawhom tan-nisa jew tal-irġiel, għax dik tissejjaħ l-espressjoni tal-ġeneru. Qed tara. L-organu sesswali huwa sempliċement parti mill-anatomija tal-persuna. Persuna tista' tħossha li hi mara anki jekk ikollha pene, u bl-istess mod tista' tħossha tkun raġel, anke jekk ma jkollix. U hawn saħansitra min jitwieled b'karatteristiċi tas-sess li la huma ta' mara u lanqas ta' raġel jew ta' ftit mit-tnejn. Wow! Dawk insejħulhom persuni intersess. Bis-serjetà? Mela, l-organu sesswali m'għandux x'jaqsam xejn ma' kif inħossuna minn ġewwa jew kif nesprimu ruħna. U l-imħabba allura? Isbaħ din, mhux bil-qalb inħobbu. Il-qalb ta' kulħadd l-istess, m'hemmx differenza bejn is-sessi. Qed tista' tħobb lil xi ħadd li jkun tal-istess sess tiegħek, jew tas-sess oppost. U xi wħud iħobbu persuni ta' aktar minn ġeneru wieħed. Din insejħula l-orjentazzjoni sesswali. Ara. U ara. X'inti tagħmel? Duq. Kemm hi tajba. U ara x'tgħidli minn din? Diġà naf x'tama fiha. Naf li tajba. U kif taf jekk għadek ma doqtix? Mhux ovvja li kollha tajbin jekk magħmulin mill-istess aġina. Ekku. Il-forma tagħna ma żżidx jew tnaqqas kemm inkunu tajbin, għax minn ġewwa kollha l-istess aħna. Issa jimporta naħmuhom dawn il-cookies li fadal għax infetaħ li l-aptit. Iva mela, u minflok gingerbread insemmuhom genderbread persons, tajjeb? Iva,